Fl-aħħar jiem Transport Malta ħarġet sejħa pubblika biex 34 car park li sal-lum kienu amministrati minn attendants liċenzjati issa jiġu privatizzati. Din id-deċiżjoni għajmet ħafna kritika u kien għalhekk ukoll li l-Oppożizzjoni ippreżentat mozzjoni biex il-Gvern jirtira s-sejħa biex jiġu privatizzati il-car parks għal 10 snin li ġejjin. Il-Gvern meta b'mod inġust sew mal-Kunsilli Lokali u anke maċ-ċittadini għax ma saret l-ebda konsultazzjoni u naħseb qabel jittieħed pass bħal dan li ħatati art pubblika li tintuża l-ħtiġijiet in ġenerali tal-pubbliku Malti kellu jkun hemm konsultazzjoni u diskussjoni wiesa'. Apparti milli titlob biex tiġi rtirata s-sejħa l-privatizzazzjoni tal-car parks, il-mozzjoni titlob ukoll li nfetaħ proċess ta' konsultazzjoni mal-kunsilli lokali, korpi kostitwiti u l-pubbliku ġenerali u li jsir rapport lill-Parlament dwar l-eżitu ta' dan il-proċess ta' konsultazzjoni biex imbagħad tkun deċiża triq il quddiem. L-Oppożizzjoni f'din il-mozzjoni timmarka l-fatt li fis-sejħa m'hemmx indikazzjoni ta' kemm ser ikun il-prezz biex wieħed jipparkja f'dawn il-car parks, anzi għall-kuntrarju hemm miktub li l-prezz jiġi stabbilit mill-operatur. Għal dawn ir-raġunijiet l-Oppożizzjoni taħseb li sitwazzjoni bħal din qed toħloq inċertezza fost il-familji dwar kemm ser jiżdiedu l-ispejjeż tagħhom u kif se jiġi affettwat il-livell tgħixin tagħhom. Dan filwaqt li riforma ta' trasport pubbliku falliet u għalhekk min ma jiflaħx iħallas għal parkeġġ ser jispiċċa mingħajr mezz ta' trasport. U naħseb li mhux ġust li tkompli tirrestrinġi l-aċċess għal parkeġġ meta m'hemm l-ebda possibilità ta' kif bniedem isib trasport alternattiv. L-Oppożizzjoni qed tisħaq li minħabba li ma saret l-ebda konsultazzjoni hemm riskju li jkun hemm effett ħażin fuq ir-residenti u n-negozji.